Dun Fabio Attart ġie elett bħala ir-rettur maġġuri tal-Kongregazzjoni Salesjana. Dal-avveniment sinifikanti seħħ waqt id-29 kapitlu ġenerali li sar f'Turin fl-Italja, fejn 227 rappreżentant minn fost 14,000 Salesjan madwar id-dinja iltaqgħu biex jiddeliberaw dwar id-direzzjoni futura tal-kongregazzjoni. Bl-għażla taqa' fuq dan is-Salesjan Awċi. Dun Fabio Attart imwieled fi-23 ta' Marzu tal-1959 iddedika ħajtu għall-missjoni Salesjana. Huwa għamel l-ewwel professjoni tiegħu lura fl-1980 u ġie ordnat saċerdot fl-1987. Tul il-Ministeru tiegħu Dun Fabio kellu diversi irwoli, fosthom direttur tal-Komunità Salesjana f'Taslima u professur fl-Università Pontifikali Salesjana f'Ruma. Mill-2008 sal-2020 serva bħala il-Kunsillier Ġenerali għall-Ministeru taż-Żgħażagħ, fejn kellu r-rwol ċentrali fit-tiswir tal-approċċ tal-Kongregazzjoni għall-impenn taż-żgħażagħ. L-elezzjoni ta' Dun Fabio bħala rettur maġġuri issegwi r-riżenja tal-Kardinal Angel Fernandez Artajm li rriżenja biex jassumi responsabiltajiet ġodda fih dan il-Kurja tal-Vatikan. Il-mandat tal-Kardinal Fernandez kien ikkaratterizzat minn kontribuzzjonijiet sinifikanti għal missjoni Salesjana u tluq tiegħu kien jeħtieġ l-għażla ta' mexxej ġdid biex jigwida lill-kongregazzjoni. Bħala il-11 il-suċċessur ta' San Juan Bosco Dun Fabio Attart jiret wirt ta' dedikazzjoni għaż-żgħażagħ u l-edukazzjoni. L-esperjenza estensiva tiegħu fih dan il-komunità Salesjana tpoġġih tajjeb biex imexxi il-kongregazzjoni fl-indirizzar tal-isfidi kontemporanji filwaqt li jibqa' fidil lejn il-karizma fundamentali tagħha. It-tema tal-kapitlu ġenerali Passjonat dwar Ġesu Kristu dedikat għaż-żgħażagħ tiġbor fiha il-missjoni li Dun Fabio lest li javvanza matul il-mandat tiegħu.